Claudette Buttigieg li sa ftit ta' żminilu kienet kanta u tippreżenta fuq programmi tat-televiżjoni ta' wara nofsinhar qalet li għandha l-kwalitajiet kollha neċessarji biex taqdi l-irwol ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Buttigieg f'intervista mal-ġurnal The Times qalet li matul dan l-aħħar jiem irċiviet appoġġ kbir minn diversi kunsilliera u attivisti tal-Partit Nazzjonalista li fiha qalu li jaraw persuna kapaċi u kompetenti. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali Claudette Buttigieg telat fil-Parlament għall-ewwel darba minħabba ġustament tas-siġġijiet bis-saħħa tal-Kostituzzjoni. Id-deputata nazzjonalista qalet li ħafna xtaqwa tikkontesta l-kariga ta' mexxej tal-Partit Nazzjonalista imma lissa ma tħossx li huwa żmien opportun. Claudette Buttigieg sostniet li meta raddan l-appoġġ kollu għalija fih dan il-Partit Nazzjonalista ħasset li n-nies kienu qed jaraw xi ħaġa fiha li ma kienitx qed tinduna biha. Għal dan il-għan hija ħasset li kellha tikkontesta għal karika ta' deputat mexxej tal-partit. Dwar il-Partit Nazzjonalista hija qalet li dan għandu jinżel minn fuq il-pedestal illi bena matul is-snin li għaddew. Buttigieg sostniet ukoll li Lawrence Ghanzi għamel biċċa xogħol tajba ħafna fil-kariga tiegħu bħala Prim Ministru, imma sostniet li diversi esponenti tal-Partit Nazzjonalista ħadu lin-nies for granted. Hija qalet li din kienet l-attitudni li waslet lill-partit tagħha biex isofri l-akbar terf elettorali li qaġġa partit politiku f'pajjiżna mill-indipendenza l-hawn. Hija sostniet ukoll li l-Partit Nazzjonalista m'għandux jibdel l-uċuħ tiegħu, però s-soluzzjoni kienet tinsab billi wieħed isib l-eruq tal-problemi li l-partit li jaffaċċja l snin sħaħ. Inferħet ftit nagħmel ftit kuraġġ.